Id-data tal-25 ta' Diċembru tkun mistennija minn kulħadd. Għalkemm il-festa hija deskritta bħala waħda nisranija għaliex ikun iċċelebrat it-twelid ta' Ġesu Bambin, xorta waħda tkun iċċelebrata bi kbir fid-dinja kollha minn popli ta' twemmin differenti. Għalina l-Maltin l-element nisrani nissugraw ngħidu li għadu preżenti kemm fil-preparamenti kif ukoll fiċ-ċelebrazzjonijiet tal-ġurnata tal-miliet innifisha. Wara l-erba' tieħdut tal-Avvent nhar lejlet il-miliet fil-għaxija, is-Soċjetà tal-Mużew torganizza l-purċissjoni biex bija ta' Ġesu Bambin. Imbagħad tibda l-velja għal ħabta tal-11, segwita mill-qudiesa ta' nofs il-lejl bil-pritka ta' tfal. Apparti l-aspett reliġjuż ħafna jkunu ilhom jippreparaw kif se jqattaw lejlet u nhar il-miliet, fejn jispikkaw attivitajiet li fihom wieħed jiċċelebra mal-familjari u l-ħbieb. Net News mar fit-toroq biex jistaqsi lin-nies bliema mod jippreferu li jqattaw il-ġurnata tal-miliet. Min ikun fi bżonn nippraw ngħinuh u nsibu modi għal kollox. U ġimgħa wara mbagħad fl-aħħar tas-sena? Fassoltu. Lejlet il-miliet, jinsan kull xogħol fil-ħodu ġifieri, ma mbagħad fil-għaxija ovvjament il-qudis ta' nofs il-lejl, mbagħad ħammorru breakfast u mbagħad l-għada mal-familja, ġifieri fil-ħodu għandu l-mami tiegħi, mbagħad fil-għaxija għand il-mami tal-mara, għand il-kunjata. U l-ġurnata tal-miliet. Lejlet il-miliet mal-familja, ovvjament, u anke fil-miliet l-ikka tal-familja, forsi tinqa' drinks, l-ammulaw. Min qalbna nawguraw li dan il-miliet ikun wieħed ta' għaqda u li ħadd ma jħossu waħdu f'dan il-jum għażiż.